Fl-età ta' 71 sena tħabbret il-mewt ta' Joseph Fenek magħruf aħjar bħala Zepp il-Ħafi, l-ex bodyguard tal-ex Prim Ministru Edi Fenek Adami, illi kien saħansitra jorqod wara l-bib tad-dar tiegħu fis-snin 80. Zepp il-Ħafi kien ukoll magħruf illi kien iġor lil Fenek Adami fuq spalleħ waqt il-mass meetings tal-Partit Nazzjonalista. Isem Zepp il-Ħafi jibqa' nfakkar l-aktar wara li fl-1994 kien involut fl-attentat taqtil fuq Richard Kakija Caruana. Fenek Adami offra lil Ħafi 3 maħfiriet presidenzjali relatati ma' traffikar ta' droga, ser u l-attentat taqtil. Grazzi għal dawn il-maħfriet il-Ħafi evita 20 ta' snin ta' priġunerija, iżda kien qal li hu qatt ma kien talab għal dawn il-maħfriet. Sa dan it-tant fil-qorti Fenek Adami kien qal li Zepp il-Ħafi kellu kwalitajiet tajbin u oħrajn inqas tajbin. Meta saru l-ġurijiet marbuta mal-maħfriet mogħtija minn Fenek Adami, il-Ħafi kien ingħata l-kundizzjoni li jixhed u jgħid il-verità kollha. Minkejja dan l-akkużati spiċċaw ġew illiberati. Il-funeral tiegħu se jkun qed isir nhar it-3 30 ta' Ġunju li ġej.